Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoq sabiħ? Fejnu Tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal u merħba. Illum nixtieq ngħidilkom storja antika u sabiħa ħafna. Din mhix bis-storja, imma fiha wkoll talima dwar kemm hu sabiħ li nkunu ġenerużi. Ġenerużi. Il-aħwa kemm kelma kbira ġenerużi. Li tkun ġeneruż tfisser li nkunu qalbna tajba u naqsmu dak li għandna ma' ħaddieħor, jiġifieri bħal meta tagħti xi ħaġa minn tiegħek lil xi ħadd ieħor illi għandu bżonn aktar minnek mingħajr ma tistenna xejn lura. Bħal meta taqsam il-lob tiegħek ma' ħabib jew tagħti biċċa mill-ikel tiegħek. Ħafna żmien ilu kien hemm raġel li kien jismu Martin. U li dan Martin kien soldat. Jiġifieri kien jilbes dak l-ilbies tas-soldati tal-antik u kellu mantel twil ukoll. Martin kien jivvjaġġa minn post tal ieħor fuq iż-żiemel. Darba waħda, waqt li Martin kien għaddej fuq vjaġġ, lemaħ raġel fqir mal-ġenb tat-triq. Dan raġel ma kellux xejn jilbes u dejjem kien qed jirtoqgħod bil-kesħa. Martin meta ra hekk qal lil dan ir-raġel ma nistax inħalli hekk. Allura qabad, niżel minn fuq iż-żiemel, neħħa l-mantel kbir li kellu u qasmu minn nofs. Nofsu żammu għalih u n-nofs l-ieħor tah lil dak ir-raġel fqir biex iżomm sħun. U tafu x'ġara wara? Martin ħass ferħ kbir ħafna f'qalbu u dan Martin huwa propju San Martin, dak li niċċelebraw il-festa tiegħu. U l-istess aħna tfal, meta naqsmu li jkollna ma' ħadd ieħor, qalbna tintela bil-ferħ. Isma' u tafu xiex? F'Malta inħobbu nfakru lil San Martin u niċċelebraw bil-ġews, lews, astantin u ħelu ieħor żgħir. Ara, dawn huma. Dan il-ġews, il-lews, il-qastan u t-tin. Il-ġews, il-lews, il-qastan u t-tin. Ġews, lews, astantin, kemm inħobbu l-San Martin. Zizi, baba u Tetu jinsabu mdawrin mal-mejda, qed jieħdu daqsxejn ħalib u ftit galettini ta' ċikkulata li lestitilhom baba. Zizi qed tieħu gost tbilli l-galettina tagħha fil-ħalib u tikola. Tetu tgħidx kemm huwa l-qalbu jgerrem il-galettini ta' ċikkulata? Qed jgħidilhom li dawn huma l-galettini favoriti tiegħu. L-iktar galettini li jħobb fid-dinja kollha. Anke baba tgħidx kemm tħobbhom dawn il-galettini. Ara ftit, baqa' biss galettina waħda. Issa min se joħodha l-aħħar galettina? Tetu ma jdumx jaħsibha u malajr jaħta fil-galettina fidu u jkun għoddu sa jikola, imma Tetu qed jieqaf jaħseb. Imma tgħid sew li nikola waħdi jibda jaħseb Tetu. Imma kulħadd jaf li dawn il-galettini favoriti tiegħi? Ikompli jaħseb Tetu. Imma jekk se jikola waħdu, il-ħbieb tiegħu Zizi u baba se jispiċċaw jibqgħu b'xejn. U ma tarax li nikola waħdi, għal Tetu bejnu bejn ruħu. Tetu ma jdumx jaħsibha wisq, jaqsam il-galettina minn nofs u jagħti nofsa lil Zizi u n-nofs liħor lil baba. Kemm qed jifirħu Zizi u baba li Tetu qasam il-galettina magħhom.
Kemmu kuntent Tetu li qasam ma' sħabu. Qalbu mtliet bil-ferħ. Qed tarawh kemmu ferħan. Imma tafu xiex tfal. Baba preparat aktar galettini u Tetu mhux ser jibqa' b'xejn. Issa, it-tlet ħbib tagħna għandhom iktar galettini x'jieklu mal-ħalib. San Martin. Xem fil-borza ta' San Martin, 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 xem fil-borza ta' San Martin. Ux ġab iżjed dan San Martin, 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 ux ġab iżjed dan San Martin. Għajdli ftit, għajdli xem ġdid, għajdli ftit, għajdli xem ġdid. Astan, astan, tajt ġab frott dan San Martin, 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 tajt ġab frott dan San Martin. Ġews, lews, astan u ti, kemm inħobb lil San Martin. Ġews, lews, astan u ti, kemm inħobb lil San Martin. Ġews, lews, astan u ti, kemm inħobb lil San Martin. Ġews, lews, astan, tin, kemm inħobb lil San Martin. X'gost u pjaċir inħossu meta nkunu ġenerużi u x'tassew. U ħanejdilkom, jien tgħidx kemm inħobba il-borża ta' San Martin tafx. Tix nagħmluha flimkien. Ara, għal din il-borża għandna bżonn ovvja, borża hux tajba din. Imbagħad ġo fiha impoġġu l-ewwel il-ġews, imbagħad il-lews, ftit qastan u t-tin. Imma insibu min iżid ukoll larinġa, biċċa ċikkulata u anka panina tal-ħelu. Jien tiegħi qed nimliha b'kollox. Ara kemm ġiet sabiħa l-borża tagħna u kemm mimlija b'affarijiet tajbin. Imma dawn mhux sa nikolgħu waħdi tafux, dawn issa sa naqsamhom mal-ħbieb tiegħi. Jiena ċert li jekk inkunu bħal San Martin u naqqasmu ma' xulxin, id-dinja issir post ħafna isbaħ. Narakom għall-avventura li jmiss. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra